Il-Gvern ta' Robert Abela għadu sal-lum qed jaħbi l-bidliet li suppost se jagħmel fl-emenda li se twitti triq biex jidħol l-abort f'pajjiżna. Dan apparti li sa issa qatt m'hemmx data meta se jitlaqa' il-Kumitat Parlamentari li se jiddiskuti din l-emenda fil-Kodiċi Kriminali. Wara il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qabad ħabbar li l-Gvern kien se jbiddel partijiet mill-kliem fl-emenda dwar l-abort, kellna biss skit totali min-naħa tal-Prim Ministru Robert Abela. Fost rapport li fl-aħħar jiem kien hemm laqgħa imqanla tal-Grupp Parlamentari Laburista dwar dan is-suġġett tant sensittiv. Jidher li issa permezz ta' dan it-tibdil fil-kliem se jingħata lok li jista' jsir abort sakemm it-tarbija fil-ġuf ikollha inqas minn 24 ġimgħa. Dwar din il-kontroversja kollha staqsejna lill-Ministru Mirjam Dalli illi konfermatilna li l-Grupp Parlamentari Laburista tlaqa' u ddiskuta l-emenda. Ġiet ippreżentata fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari ta' nhar il-Ħamis fejn saret diskussjoni. Mistoqsija l-Gvern għadu ma ħabbarx data meta din l-emenda se tkun diskussa fil-Parlament, Mirjam Dalli baqgħet ma tirrispondix u qalet biss li skonti il-Gvern dejjem kien trasparenti. Dan il-Gvern dejjem kien trasparenti dwar dan u se jibqa' jkun trasparenti kif għamilna. Kontrarju għal Mirjam Dalli l-Ministru Owen Bonnici għażel li jżomm fommu siket u ma qalx jekk din l-emenda kienx diskussa fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Laburista. Laqgħa li skont informazzjoni li kiseb Net News kienet waħda mqanqla sew fejn diversi deputati rrabjaw għal fatt li Robert Abela baqa' għaddej waħdu fuq il-pariri ta' Cyrus Engerer u Randolph De Battista. Dak li jiġi diskuss fil-Grupp Parlamentari appartieni għall-Grupp Parlamentari. Fl-aħħar jiem bostorew it-tħassib tagħhom għal fatt li kien id-deputat mexxej Laburista Chris Fearn li ħabba li se jkun hemm tibdil fil-kliem ta' din l-emenda u mhux il-Prim Ministru Robert Abela jew inkella il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard li propju huwa l-Ministru responsabbli meta jkun hemm tibdil fil-Kodiċi Kriminali. X'inhi raġuni tkellem il-Ministru Chris Fearn fuq u mhux il-Ministru Jonathan Attard fuq l-emenda? Ifimni, aħna kulħadd jitkellem u għandu l-libertà li jitkellem, il-Partit Laburista u Gvern Laburista qatt m'għamel sarima ma' ħadd u hekk ħajibqa' jagħmel. Kontu tafu ħajtkellem fuqha, Dr. Fearn? Kif qedtlek, kulħadd huwa fil-libertà li jitkellem kif dejjem għamilna f'kull diskussjoni u f'kull intervent li sar. Marija Franca Lanza, Net News.